Rekt, to znam. Eh, kje sahdem il bicċa, mux interfu kome, mu għahna. San, san. Doġna għalipu. Antinnis, għada dar ġdida. U jiema ta' fuxni hopp mur antinnis. Jiena u Mark, lena tana. Jekk hemm xi ħaġa li qed nieħu nagħmel waqt dan il-programm hija li nippruvaw fenis tax-xita. Għax qed nirku għaddejjem bix-xogħlijiet u minn kollox jista' jiġri. Proset, proset hemm fuq dik tagħmel. Xiex. Li għandi windscreen fuq il-mozzjali. Mela, illuħa nerġgħu nagħmluha fil-fatt li qed nagħmlu għalmeqet jarana l-ewwel darba hija li mmorru fid-djar tan-nies nippruvaw insolvulhom ċertu problemi. L-iktar li ħogost. Jagħmel Mark huwa jekk hemm xi ħadd li għandu daqsxejn ta' konfużjoni f'moħħu jew mhux jaqblu bejniethom hemm il-koppja jew is-single mother jew is-single father ikun min ikun u tixtiequ daqsxejn ta' parir kif tistgħu tqasmu l-post aħjar ibatulna l-pjanta. Qed isalva relazzjonijiet ir-raġel. Mela Melvin, inti battilna li tixtieq xi għajnuna fuq kif tista' tqassam id-dar tiegħek. U jiena hekk ġejt hawnhekk illum biex tgħidilna ftit x'kienu dawk id-diffikultajiet li ltqajt magħhom meta ġejt biex tqassam il-post. Eżatt, id-diffikultajiet li sibt fil-living room jiena kienu is-size tal-mejda u s-size tas-sufan. Nixtieq li il-guests ikunu komdi biżejjed biex minn fuq is-sufan għall-kċina u għall-dining table ikunu komdi biżejjed biex jistgħu jikkomunikaw ma' xulxin. Il-priorità tiegħek hija li meta jiġu nies inti tkun tista' tikkomunika magħhom mhux toqgħod issajjar. Eżatt, ġifieri jekk kienet insajjar ikun nista' nkompli mal-guest li qed bilqiegħda fuq is-sufan. Issa jiena vera ġejtin sewwa, imma jien ma nifhimx u għalhekk naħseb fi aħjar ngħidu naqra lil Mark x'taħseb. Eżatt. Mark, inti lill-Melvin tajtu s-suġġerimenti tiegħek. Jien ma nafx ilhuma, għalhekk nixtieqek tgħidli nara. Issa ħatejna ħafna x-suġġerimenti ħanamluhom bit-tape malajt, ħalli kull sa naraw it-qassin. Imma qabel dak tejjem kif nagħmlu s-soltu, tkellimt ma' Melvin biex nara kif jgħix, x'inhuma x-xewqat ta' din il-koppja li ħatejx din id-dar. U huma għadhom żgħażagħ, allura jħobbu forsi kollhom ħafna iktar ħbieb hawnhekk, jaraw television, jaraw films, videos, jieklu. Fil-fatt hawnhekk kellna waħda mix-xewqat ta' Melvin kienet li tkun mejda ta' 12. Imma meta saqsejtu kemm vera tkunu 12. Tfissa rari jkunu 12, l-iktar normalment ikunu 8 pereżempju. Allura imħabba l-ispazji li għandna jista' jkollok mejda. U kif inqassam l-appartament, tista' tagħmel mejda ta' 12, imma biex tagħmel mejda ta' 12 li ma tuża qatt jew forsi tuża darba fis-sena xi kollok familja, aħjar ikollok mejda tista' tistendiha, imma inti għall-kumdità ta' kuljum ikollok mejda ta' 8. Allura dawn huma affarijiet li tkellimna. Tkellimna wkoll fuq ħafna affarijiet. Ikun hemm ġiel li tkun tixtieq li ġej naf titqabel, ikun hemm deċiżjonijiet żgħar. Li wieħed jista' jgħin kif fejn sar il-geyser jew fejn saru jew bieb tal-washroom li se nitkellmu wara jew forsi xi kulur wieħed ma jħor. Li però xorta ġejna fi żmien tajjeb ħafna biex il-konklużjoni biex jiġu biex jimlew l-ammara hekk u dan l-appartament għandu spazju ħelu ħafna b'terrazzin spazzjuż, allura naħseb aħjar issa mmorru ejni naqra nimmarka l-art, għandna naraw kif qassamna il-post. Gwidani. Biċċarotella u biċċa lapis vera sabiħ, għad grazzja mija u kemm moħelu. Aħna mmarkajna kollox fejn għandu jiġi u kif ukoll qiegħdna l-mejda. Li nixtieq ngħid, Melvin kellu punti li vera oġbuni mill-bidu li għajnuna ħafna biex noħorġu dan il-layout. Għax
Melvin xtaq, per esempio, ma xtaqx jagħmel stools għax għandu s-siġġijiet viċin ħafna tal-Ċina. Allora din hija xi ħaġa importanti. Ġibna dil-top ta' gwardarobba, bieba ta' gwardarobba biex naraw eżatt il-mejda. Fil-verità, il-mejda se tkun din il-wisa. U għalfej aħjar, għax jibqa' li għandek il-platti mal-ġixna ħadd, fin-nofs għandek ukoll l-ispazju fejn ikollok Flixken, li ħażit, xin kella ġili ma jkollniex post fej fejn noqogħdu. Jekk Melvin Pali jħobb jiekol tajba. Le, tajba ħafna l-ispazju u tista' tgawdi. U jekk inċeknuha li anka di tista' tagħmel tnax dan il-qis, jekk inċeknuha ftit u għatlu nagħmlu jkun naqra tont pereżempju, inti ħadġib l-ispazju, ħadkun tista' tgħaddi kif tara għandna ħafna spazju. Mek bej s-sufan u l-mejda għandna l-ispazju jidher is-siġġu. Għalla wieħed jista' jara kemm ħajkun komdu biex wieħed anki jdur magħha waqt in-nies ikun wieħed jieklu. Minn hawnhekk għandna passaġġ u għandna wkoll passaġġ għall-kamar tas-sodod. Ġifieri il-living area, l-kamra issa ġiet qisha miftuħa bl-areas tagħha. Is-sufan qed jagħmel għall-living area. Is-sufan, ekkont se ngħidlek, għaliex ma tistax taddim iż-żewġ naħat biex tkun. Mela, tista' taddim iż-żewġ naħat, jiddependi l-kobor. Fil-verità nistgħu nagħmlu pereżempju 3-seater u 2-seater għalih u jkollok l-ispazju fejn tgħaddi. Però pala spazju u kif ngħixu l-ġurnata jiena nħu gost ħafna mur id-dar u nintefa saqajja fuq is-sufan qed tiequ tara television. Ix-xamplat. Ġifieri imma naħseb li pala spazju mhux biss qedna l-bżonijiet, l-unika ħaġa li kellu jagħmel sakrifiċċju wkoll bħal-mejda li ma stajniex nagħmlu kieku għamilna it-television riġi fin-nofs biex kulħadd iħares lejn xulxin, kien ħajjiġi ostaklu. Għaw televisions li jitilgħu mill-art, ma biex nagħmlu television kbir dik kellu jissagrifika. Però xorta l-komunikazzjoni tinsiex inti għandek ħafna ġnub qed taraw il-xulxin. Is-sagrifika ħaġa imma biċċa minn ħaġa fil-verità, imma s-sagrifika wkoll. Imma importanti li nkun nafu ċertu sagrifiċi li jsiru meta tnamlu id-design tagħna biex jakkomoda dak il-bżonnijiet iktar importanti. Ħaġa oħra importanti wkoll li saret kif għatlek l-ewwel ċertu affarijiet nkun nixtiequ li ġejna fil qabel. Pereżempju fejn għandu l-washing machine, imħabba li hemm bieb. Ma għamlu l-affarijiet fuq in-naħa ta' ġewwa. Fil-verità hija kieku għamel bib fuq in-naħa ta' ġewwa kien se jagħmel bib jinfetaħ il-barra. U dan jiġi perikulus għall-ġorċina għax inti tkun. Qed se tgħaddi minn ġorċina biex b'xi affarijiet jinfetaħ il-bib fuq u dawn affarijiet li ma jistgħux isiru. Allura issuġġerejna li nresqu l-washing machine u tambil dryer lej il-bib li hemmhekk mhux ħajjeffettwa l-ħadd għax il-kamra qiegħda għall-Londri, wara l-bib se nagħmlu x'kaffar storage u affarijiet hekk u l-bib jinfetaħ fuq in-naħa ta' ġewwa tal-Londri u barra li għamilna xorta minna fejn wieħed jistorja l-affarijiet u hekk xorta għandha l-kumditajiet kollha u l-bib ikun tal-ħġieġ li ma tarax minnu imma jidħol id-dawl għax sabiħ ħafna li għandu l-vantaġġ tad-dawl fil-ċina. U hekk jekk tkun bħali li taqa' fix-xejn. Frankajtili wkoll kieku lili. Mark nagħmlu l-hand shake għax naħseb li kienet ta' suċċess. Ija, essi għall-mitili 1, 2, 3, 4. Melvin, Mark taq xi pariri li naħseb li għenuk. Tista' tgħidilna naqra? Le, l-parijiet tani Marku ma tajbin ħafna, speċjalment fil-dining area, l-mejda ċekkin ja daqċej biex ikonna ktar fejn indulu u s-sufana minn hektar mal-ħajt u kreajna jisu ta' kulu tul għal-bedroom u tkun iktar easy access biex titħol għal-main bathroom u koll. U għek kifenna li l-ek nistaw nejnu li l-kom u koll jadin tarawna, jek tixtiequ lajnuna, ibatulna fuq ekodjar.com.